Raġel ta' 96 sena u l-aħħar vittma tal-Covid f'pajjiżna biex issa n-numru ta' persuni li mietu kaġun tal-coronavirus tela għal 447. 34 persuna riżultaw pożittiv għal virus fl-aħħar 24 siegħa. Fl-istess żmien 50 kienu meqjusa bħala nfejqa biex il-każi attivi issa naqsu għal 723. Bħalissa hemm 31 persuna l-isptar u n-numru ta' persuni li qed jingħataw il-kura fl-ITU jiżdied għal 3. F'dawn l-aħħar 24 siegħa ingħataw 1930 booster tal-vaċċin. Sa dan it-tant stħarriġ tal-Eurobarometer juri li l-Maltin huma fost l-aktar li huma sodisfatti bil-mod kif il-pajjiż laqa għall-pandemija. L-istess tħarriġ juri wkoll li 69% tal-Maltin huma sodisfatti kif l-Unjoni Ewropea wieġbet għall-pandemija tal-coronavirus u 63% qalu li r-rispons tal-Gvern Malti ma kienx tkun possibbli mingħajr l-għajnuna mill-Unjoni Ewropea. Min-naħa l-oħra fil-waqt li 52% tal-Maltin jemnu li l-awtoritajiet Maltin ma kinux trasparenti biżżejjed dwar il-vaċċin, 85% jemnu li l-benefiċċji tal-vaċċin jelbu ir-riski u 81% iqisu t-tilqim bħala dmir ċiviku. Intant, il-Gvern ħabbar li il-vouchers maħruġa f'Ġunju kienu estiżi sa l-aħħar ta' Ottubru, dan kif aktar minn kwart tal-vouchers, 26% baqgħu ma ntużawx. Fl-aħħar ġimgħat u xhur numru ta' persuni sabuha diffiċli biex jużaw dawn il-vouchers kif is-sistema mhux dejjem bdiet taħdem kif suppost u diversi negozji ma applikawx għall-użu tal-vouchers.